Il-Partit Nazzjonalista għandu track record li trasforma l-ekonomija ta' pajjiżna f'ambjent finanzjarju industrijali li fih wieħed jista' jikber. Din il-ħidma għandha titkompla sabiex pajjiżna jżomm il-livell tiegħu fl-ambjent diġitali. Dan għaliex il-futur huwa bbażat fuq l-aspett diġitali li joħloq opportunitajiet ta' xogħol ġodda. Kliem il-kellim tal-Oppożizzjoni l-Ekonomija Claudio Grech meta kien qed jieħu sehem f'konferenza organizzata mid-ditta Huwa. Claudio Grech qal li huwa fatt li l-COVID qed iħalli impatt kbir fuq l-ekonomija globali. Għalhekk bħala nazzjon irridu nirrispondu għal din il-kriżi sabiex insostu l-ekonomija ta' pajjiżna. Huwa qal li qatt ma jista' jkollok ekonomija soda jekk ma jkollokx popolazzjoni b'saħħitha. Għalhekk huwa importanti li l-R-factor jinżel taħt il-wieħed sabiex ikun evitat li pajjiżna jispiċċa f'lockdown. Claudio Grech qal li rridu ndawru dan il-perjodu li ninsabu fih f'opportunità biex nibnu ekonomija iktar b'saħħitha sabiex noħolqu aktar impjiegi u kwalità ta' ħajja aħjar għall-poplu Malti. Qal li l-Gvern irid ikollu viżjoni iktar fit-tul sabiex ikollna viżjoni soċjo-ekonomika b'saħħitha fejn il-bniedem għandu jkun fiċ-ċentru ta' dan kollu. Huwa importanti li dawk li jinvestu f'pajjiżna ikollhom serħan il-moħħ u għalhekk il-Gvern irid jaħdem sabiex ir-reputazzjoni ta' pajjiżna titjieb kif ukoll ikun hemm aktar fiduċja fl-istituzzjonijiet għal Claudio Grech. Pajjiżna jiddependi fuq l-investiment barrani għalhekk l-Oppożizzjoni minn dejjem kienet kontra li Malta tkun iżolata. Għalhekk pajjiżna rrid ikompli jimraħ fis-servizzi diġitali sabiex pajjiżna jkompli jiżviluppa f'dan is-settur tant importanti għal pajjiżna. Claudio Grech saħaq ukoll fuq l-importanza li tkun finalizzata kemm jista' jkun malajr l-inkjesta pubblika tal-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja u li pajjiżna jibda jaċċetta biss negozju leġittimu.